F'Mejju l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra żieda ta' 9.9% fit-traffiku tal-passiġġieri, dan meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan ifisser numru rekord ta' kważi 442,000 passiġġier. Numru li huwa saħansitra akbar minn numru ta' passiġġieri li kien irreġistrat f'Awwissu 4 snin ilu. Spikati żieda fit-traffiku minn ċerti swieq Ewropej bħal Ġermanja fejn kien hemm żieda ta' aktar minn 32%. It-traffiku mill-Italja u l-Olanda żdied bi 15.4%, b'din tal-aħħar tingħaqad fil-lista tal-aqwa 5 swieq Ewropej għal pajjiżna. It-traffiku mir-Renju Unit, l-akbar suq turistiku għal Malta, żdied b'1.5%. Intant bejn Jannar u Mejju ta' din is-sena l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kellu żieda ta' 6.5% fit-traffiku tal-passiġġieri, dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. B'hekk l-ajruport laqa total ta' aktar minn 1.5 miljun passiġġier.